Kien hemm diversi deputati parlamentari nazzjonalisti li esprimew tħassib tagħhom dwar id-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-qasam tal-enerġija, partikolarment dwar il-bidla l-heavy fuel oil. Star dan l-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Puluccino Orlando li xed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li kompla jiddiskuti r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar ix-xiri taż-żejt taħt amministrazzjoni preċedenti. Puluccino Orlando fakkar kif meta kien waqt laqgħa ta' grupp parlamentari u kien ressaq tħassib tiegħu dwar id-deċiżjoni li ħall-gvern ta' dak iż-żmien dik li pajjiżna jkollu power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Jiena l-iktar li kont ressaqt il-tħassib tiegħi kien fir-rigward tal-deċiżjoni li ttieħdet minn dak mill-gvern, mill-Minister fil-fatt mill-amministrazzjoni u notevolment mill-Ministeru ta' Dr. Stingat biex naqilbu f'daqqa waħda għal il-ġenerazzjoni tal-enerġija permezz tal-heavy fuel oil. Dan meta saħansitra fil-1999 daqat nitkellmu fuq kważi 10 snin qabel kien ukoll gvern nazzjonalista u dak iż-żmien kien il-Ministru Komunist żball Joseph Bonnici li kien qed jippromovi l-użu tal-gass. Iżid li kienet bidla f'avviż legali li qajmet id-dubji fost membri fih dan il-grupp parlamentari nazzjonalista, bidla li sar jaf dwarha permezz tal-gazzetti. Ġifieri fuq livell ta' strutturi interni tal-partit, ħadd ma tarfilkom dwar jew tarfilkom jew diskutejtu din il-bidla fid-direzzjoni li ma kienitx bidla fid-direzzjoni żgħira għal dak li hija l-politika ta' enerġija ta' pajjiż. Żgur li Puluccino Orlando qal il-grupp parlamentari nazzjonalista qatt ma ddiskuta s-sitwazzjoni finanzjarja tal-kumpanija Nemalta jew dak li kien għaddej fil-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt. Sar jaf kollox meta ġie żvelat il-każ mill-Malta Today. Puluccino Orlando qal li ma setax jifhem kif inbidlet il-politika ta' gvern nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Dan wara li l-Ministru Bonnici fakkar kif fl-1999 il-Partit Nazzjonalista kien qal il-bidla l-gass se tkun ir-rigal tal-millenju. Hawn, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Feneka mistaqsa l-Puluccino Orlando dwar xi jaħseb mill-pjan ta' dan il-gvern fil-qasam tal-enerġija. Jeffrey Puluccino Orlando wieġeb hekk. X'inhi r-risposta tiegħek? Li jiġri naqilbu l-gass. Kif wieħed il-Partit Nazzjonalista li kont nifforma parti minnu fin-1999.